tibqa' mingħajr l-ebda żblokk il-kwistjoni tal-uffiċjali tal-komunità jew kif jiftakruhom ħafna il-gwardjani lokali bl-uniku pass li għamel il-Gvern u l-Aġenzija Leza jidher li għadu mhux biżżejjed. Diversi ġimgħat ilu l-uffiċjali tal-komunità bdew azzjonijiet industrijali fosthom li ma jilbsux l-uniformi kompluta, partikolarment minħabba li talbu żidiet fil-pagi tagħhom. Madankollu għall-Ministru Bonnici il-ħaddiema qed jitolbu ħafna. Għal din l-istqarrija tal-Ministru fil-Parlament, ħaddiema li tkellmu ma' Net News qalu li l-offerta li ħarġu biha il-Gvern u l-Aġenzija Leza mhijiex biżżejjed. Iżda f'pass ta' rieda tajba, il-ħaddiema ddeċidew li fl-aħħar jiem jirtiraw id-direttiva marbuta mal-ilbies tal-uniformi filwaqt li direttivi oħrajn li daħlu fl-aħħar ġimgħat għadhom fis-seħħ. Il-ħaddiema qalu li dan l-irtirar parzjali sar wara suġġeriment tal-General Workers Union f'mossa li qed titqies mill-ħaddiema bħala biża' mill-Union li mhux kapaċi tasal għal ftehim favorihom. Il-ħaddiema stqarrew li meta jqisu kollox jaraw li aħjar li kieku tħallew impjegati mal-privat kif kienu għax iħossu li kienu stmati aħjar. Fl-istess waqt għadu mhux ċarx qed jagħmel il-Gvern biex isewwi din is-sitwazzjoni jew jekk għandu xi pjan biex dawn l-azzjonijiet qatt ma jkollhom għalfejn jerġgħu jissejħu. Fil-fatt mistoqsi diversi drabi fil-Parlament mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall kunsilli lokali Robert Kutajjar, il-Ministru responsabbli Owen Bonnici għażel li ma jweġibx għax għal kull mistoqsija li saret dwar l-Aġenzija Leza u wieġeb biss li l-informazzjoni se tkun qed tingħata fis-seduta li jmiss. Sa dan it-tant it-tmexxija tal-Leza daħlet f'kontroversja oħra hekk kif fil-Parlament irriżulta wkoll li l-kontijiet finanzjarji tal-Aġenzija ilhom ma jiġu ppreżentati għal 3 snin sħaħ. U minflok ma' azzjoni għal dan in-nuqqas ieħor, il-Ministru Bonnici reġa' ħarab billi qal li se jkun qed iwieġeb fis-seduta li jmiss.